Il-ħamis fil-għaxija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' ma' Adrian Assa, wieħed mill-plejers ta' Tim Malta li rebaħ midalja tad-deb fil-Kampjonat Internazzjonali tat-Table Tennis li sar fil-Kroazja għal persuni bil-Parkinson's. Kampjonat li kien mifrux fuq 5 ijiem. F'din il-laqa Adrian Assa, l-ewwel Malti li pparteċipa f'dan il-kampjonat, tkellem dwar il-kundizzjoni tal-Parkinson li taffettwa s-sistema tan-nervituri fil-ġisem tal-bniedem u kif it-table tennis huwa disċiplina sportiva li tistimola l-avvanz fis-saħħa ta' persuni li jgħixu bil-kundizzjoni tal-Parkinson's. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li kien akkumpanjat mill-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-Inklużjoni Graziella Gallia faħħar id-determinazzjoni ta' Adrian Assa u tat-tim kollu Malti li rnexxilhom mhux biss jieħdu sew f'dan il-kampjonat mondjali iżda wkoll iġibu unur għal pajjiżna. Adrian Assa tkellem ukoll dwar l-NGO Step Up for Parkinson u kif din l-għaqda qed taħdem qatih sabiex titqajjem aktar kuxjenza dwar din il-kundizzjoni. Fl-2018 Adrian Assa, ex-referit tal-FIFA u delegat tal-obiet tal-UEFA, kif ukoll viċi president tal-MFA, kienu qalulu li kellu l-kundizzjoni tal-Parkinson. Dak iż-żmien u kellu 50 sena, iżda bl-appoġġ li sab minn nies ta' madwaru, kif ukoll bid-determinazzjoni kbira tiegħu li jkompli jmexxi stil ta' ħajja attiv, irnexxielu jibqa' jgħix ħajja normali.